It-tlieta kienet ġurnata importanti jekk kif fil-Parlament bdiet tiġi diskussa il-liġi dwar l-Unjoni Ċivili. Liġi li sa ftit ta' żmien ilu ħadd ma kien jemmen li ser tiddaħħal f'pajjiżna. Waqt li kien qiegħed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li issa ser ikollna Unjoni Ċivili li tagħti id-drittijiet lil koppji tal-istess sess. Poplu kellimnieh ċar għal ġimgħa wara oħra, xahar wara l-ieħor, sena wara l-oħra. Minkejja twissijiet kollha li dan seta' jiswilna l-voti u jista' jkun iswilna voti. Illi għedna li ħajkonna Unjoni Ċivili li jkun jistgħu japplikaw għalija fost l-oħrajn koppji tal-istess sess u li tagħti d-drittijiet u d-dmirijiet. Il-Prim Ministru qal il-Partit Nazzjonalista ddikjara li approva l-Unjoni Ċivili iżda jrid li jkun hemm xi emendi. Spjega kif dan kollu jfisser li mhux ser ikun hemm ugwaljanza fil-waqt li stqar li l-Partit Nazzjonalista qiegħed ikun kontradittorju hekk kif fil-waqt li qiegħed jipproponi emenda kostituzzjonali li tgħid li m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni minħabba orjentazzjoni sesswali qiegħed jagħżel illi ma jkunx ugwali. Ma taqbilx li żewġ persuni li jaslu huma liberament ma' min iridu jgħixu jqattaw il-kumplament ta' ħajjithom ikollhom dmirijiet u responsabiltajiet u drittijiet ma' xulxin, x'hemm ħażin fija din. Il-Prim Ministru semma kif bħalissa hawn kampanja ta' biża' dwar jekk il-koppji tal-istess sess għandhomx jaddottaw. Biża' li min jemmen fiha jidher li mhux qiegħed jgħix fir-realtajiet tal-lum. U għasaħa li kif huma liġijiet bħalissa diġà hemm koppji li adottaw it-tfal. Dan fil-waqt li sostna li l-pożizzjoni tiegħu hi li jaqbel li jsir dak li huwa fl-aħjar interess tat-tfal. Qed ngħidu iva llum u iva għada. Ħadd ieħor qed jgħid ma nafx illum u ma nafx għada. Dik hija s-sitwazzjoni ironika li ninsabu fiha. Ma nemmen illi dawn huma aħbarijiet tajba li għaddejjem minnhom bħalissa l-pajjiż. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif sa mill-bidunet il-Partit Laburista ħadem biex ikun hemm aktar drittijiet fost il-ħaddiema, in-nisa u anke biex l-età biex tivvota minn 21 tinżel għal 18 sena. Finalment saħa illi l-Forum Żgħażagħ Laburisti kienet minn dejjem bennina ta' bosta idejat fil-waqt li appella li żgħażagħ joħorġu b'idejat ġodda li jimbuttaw il dan il-gvern sabiex jibqa' miexi il-qudiem b'idejat progressivi.